Pajjiżna ilu 110 ġimgħat bil-prezz tal-fjuwil stabbli. Dan ħareġ minn analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd fejn ġiet innutata differenza kbira meta mqabbel mal-medja u pajjiżi oħra Ewropej. Fil-fatt, l-aħħar żieda fil-prezzijiet tal-fjuwil f'pajjiżna kien fl-ewwel ġimgħa ta' Awwissu tal-2019, kważi 3 snin ilu. Fi żmien li prezzijiet ilhom stabbli f'pajjiżna, il-medja tal-prezz tal-petrol fiż-żona euro żdied b'77 ċenteżmu għal kull litru, filwaqt li prezz tad-diesel ola b'79 ċenteżmu. Il-Gazzetta Kulħadd innotat li kieku l-Gvern ma kienx ta' tarka għal familji u n-negozji kieku llum iħallsu €2.11 ċenteżmu għal kull litru petrol u €2 għal kull litru diesel. Fil-waqt li s-sitwazzjoni f'pajjiżna tibqa' fost l-aħjar fl-Unjoni Ewropea b'saħħansitra l-inqas rata ta' inflazzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela nhar it-Tlieta li għadda fil-Parlament qal li l-Gvern jaħseb ta' kuljum fuq din l-isfida u għalhekk qed jibqa' jieħu numru ta' deċiżjonijiet favur il-familji Maltin u Għawċin. Intant il-kulħadd irreferit ukoll għall-istħarriġ ippubblikat din il-ġimgħa mill-Eurofound li hija l-Fondazzjoni Ewropea għad titjib fil-kundizzjonijiet tal-għajxin u x-xogħol għar-rebbija 2021. Fil-fatt l-istħarriġ ikklassifika lil Malta fit-tieni post wara l-Irlanda fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fil-miżuri li ddaħħlu li kienu ta' sostenna ċittadini fi żmien il-pandemija. L-Slovakkja, Spanja u l-Ġermanja ikklassifikaw fl-aħħar 3 postijiet. Minn dan ir-rapport joħroġ ukoll li l-Gvern Malti immexxi minn Robert Abela ġie klassifikat mal-ewwel 10 pajjiżi li jgawdu minn fiduċja tajba. Il-Gvern Malti ġie klassifikat qabel l-Italja, il-Ġermanja, Franza u l-Awstrija fost oħrajn. Meta stħarġet ir-reżiljenza tal-finanzi personali tal-popli, il-Eurofound sabet li aktar minn 50% taċ-ċittadini Ewropej jistgħu jiġu klassifikati bħala li jinsabu f'sitwazzjoni finanzjarja fraġli. Al kontrarju f'pajjiżna, il-poplu waqt il-pandemija żied it-tfaddil tiegħu mal-banek għal livelli nazzjonali rekord.